Fil-katekiżi tagħna llum eżistej, hekk xtaqt li nirriflettu fuq il-figura ta' Alla l-Missier. Forsi ftit li xejn ikonna ċans kemm fit-talb tagħna, kemm fil-mixja, kemm fit-tagħlim, hekk li aħna nirriflettu nifqu ftit fuq Alla l-Missier. Ovvjament dan b'ħafna umiltà, hekk kull darba li aħna mmissu mar-realtà ta' Alla fil-ħajja tagħna. Għandna bżonn ħafna u ħafna umiltà. San Pawli jgħidilna illi l-affarijiet tal-Ispirtu huwa permezz tal-Ispirtu li aħna nistgħu nifhmuhom u mhux il-bniedem naturali illi jista' jifhimhom fil-profond l-affarijiet ta' Alla. Qed nażellek dan is-suġġett għal din il-katekeżi propju għaliex fil-ħajja tat-tiġdid tal-Knisja. Il-Knisja tiġġedded daqskemm taraf ukoll, mhux biss, imma ukoll l-identità tagħha min hi. Kull persuna fil-ħajja tista' tagħmel bidla f'ħajjitha, tiġdid f'ħajjitha, daqskemm taraf hi min hi. U jekk immorru għad-dokumenti tal-Konċilju Vatikan II eżistej, mod partikolari il-Lumen Gentium, illi jitratta dwar il-Knisja, hemmhekk il-Knisja insibuha biex ngħidlek taħt 3 dimensjonijiet li mhumiex waħda kontra l-oħra, però waħda tikkumplimenta lill-oħra u waħda tagħti dawl lill-oħra. It-3 biex ngħidulek immaġni li nsibu tal-Knisja, ewwel waħda hija l-Knisja bħala l-poplu ta' Alla. Allura hemmhekk tidħol id-dimensjoni tal-Missier illi jiġbor il-wliedu flimkien f'poplu wieħed. It-tieni immaġni li nsibu hija l-Knisja bħala l-ġisem mistiku ta' Kristu. Allura sanna id-dimensjoni biex ngħidu hekk kristoloġika tal-Knisja. Imbagħad għandna l-Knisja bħala it-Tempju tal-Ispirtu Santu. Allura għandna d-dimensjoni pneumatoloġika. Il-Knisja meta narawha fir-relazzjoni mal-Ispirtu Santu. Allura nistgħu ngħidu li l-Konċilju Vatikan II frotta ħafna diskussjoni, idejat, viżjonijiet xi ftit differenti, xi ftit jekk li naqdu flimkien, xi ftit li ġew mpoġġija flimkien. Għandna fl-aħħar mill-aħħar dokument tal-Knisja li jurina l-Knisja fid-dawl tat-Trinità Qaddisa. Knisja li hija trinitarja. Il-poplu tal-Missier, il-ġisem mistiku ta' Kristu, t-Tempju tal-Ispirtu Santu. Aħna llum se nifqu eżisti fuq din ir-realtà tal-Missier. Biex il-Knisja tiġġedded tittaraf lilha nfisha bħala il-poplu ta' Alla li hu pellegrin f'din id-dinja. Però tittifhem li hija l-poplu ta' Alla l-Missier. Li npoġġu l-enfasi anke tagħna fuq Alla l-Missier. Il-ħajja liturġika tal-Knisja eżistej, jiġifieri t-talb tal-liturġija, primarjament il-quddiesa u l-liturġija tas-sigħat, kieku kellna noqogħdu ftit attenti naraw illi huma kollha indirizzati lejn Alla l-Missier. Ftit huma indirizzati lejn Ġesu, it-talb tal-Knisja, huwa kważi kollu indirizzat lill-Missier it-talb. Hekk jekk naħdu pereżempju hekk it-talba talbi tal-quddiesa dejjem tibda u Alla ta' dejjem li tista' kollox. Dik hija referenza għall Missier. Għax imbagħad fil-fatti it-talb jagħlaq bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek għall Missier. Jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Mela it-talb huwa dejjem indirizzat lil Missier permezz tal-iben fl-Ispirtu Santu. It-talb tal-Knisja huwa kollu trinitarju indirizzat lill-Missier permezz tal-Iben u fl-Ispirtu Santu. L-istess hekk naraw anke t-talb tal-liturġija tas-sigħat ħafna drabi kollu indirizzat li dan Alla Missierna. Biex nirriflettu ftit hekk li dan ma jibqax biss fuq it-talb ħanidu hekk il-livell tal-Knisja, imma anke biex niġu għalina sta personali hekk neħtlu aktar fir-relazzjoni ma' Alla l-Missier fil-ħajja tagħna. Hekk iridu nifhmu li aħna permezz tal-magħmudija rċevejna d-don tal-Ispirtu Santu
huwa l-Ispirtu Santu li jgħajjat fina Abba Missier jgħidilna San Pawl. Huwa l-Ispirtu Santu li daħħalna f'dan l-arfin profond permezz ta' Ġesu tal-Alla l-Missier fil-ħajja tagħna. Aħna sirna l-uliet adottivi ta' Alla bil-mamudija u allura hemmhekk aħna nistu verament nirrikonoxxu il-Alla li hu missierna. Aħna nagħmlu ċara mill-bidu Alla huwa missier kulħadd anke ta' min mhux mammet. Id-differenza hija li hemm min l-Alla jarfu jaċċettah missieru u hemm min ma jaċċettax. Dik id-differenza. Id-differenza minn naħa tagħna mhix minn naħa tiegħu. Missier jibqa' missier dejjem. Jekk kull jridu jaċċettawx bħala missierhom hija kwistjoni oħra. Imma ħadd ma jista' jħassar il-fatt li missier huwa missier. Ħadd tista' ma ċċettawx, però ma tistax tħassarha. Issa hemm mument eżistijej hekk li Ġesu ikellimna fuq din il-figura għażiża tal-Alla l-Missier. Hemm diversi testi fl-Iskrittura, jien għallum xtaqt nieqaf ftit fuq il-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 14, propjament jekk neħlu kapitlu 14, 15, 16 f'San Ġwan għandna diversi referenzi lejn il-Missier u anka mhux biss f'dawn il-kapitli ma nistgħu ngħidu fil-Vanġelu ta' San Ġwan mill-bidunet għandna referenza għal Alla l-Missier għaliex il-Vanġelu ta' San Ġwan ma jibdix bil-ħajja ta' Ġesu minn mindu twilet, kif jibdew il-Vanġeli l-oħrajn, jew minn mindu beda Mattew u Luqa jibdew mit-twelid ta' Ġesu. San Mark jibda mill-ħajja pubblika ta' Ġesu. San Ġwan jibda mill-eternità. Arbu l-Vanġeli żbuħija tagħhom meta npoġġuhom flimkien, hekk fid-differenza tagħhom però x'dawl differenti għatuna. San Ġwan jibda mill-eternità, mela jibda minn Ġesu qabel ma sar bniedem faqda waħda mal-Missier fl-eternità. Mattew u Luqa jibdew mit-twelid ta' Ġesu, San Mark jibda minn Ġesu meta jibda joħroġ jippredika il-ħajja pubblika tiegħu. Allora f'San Ġwan għandna diversi referenzi sbieħ bejn ir-relazzjoni ta' Ġesu u l-Missier. Ħa naqraw daqsxejn hekk ftit vrus minn kapitlu 14 ta' San Ġwan u ħa nagħmlu riflessjonijiet aktar milli se jkunu riflessjonijiet ta' natura eżiġetika, ġifieri ħa nagħmlu xi studju bibliku profond, huma aktar ta' natura tal-ħajja spiritwali tagħna, kif din il-kelma tagħlla tista' tispira aspetti tal-ħajja tagħna fl-ispirtu. Mela, San Ġwan kapitlu 14 jibda hekk. Tħallux qalbkom titħawwat, emmnu f'Alla u emmnu fija wkoll. Meta qed jgħid Alla qed jirreferi għall-Missier. L-ewwel ħaġa li Ġesu qed jgħid dan il-vers, tħallux qalbkom titħawwat. Għaliex? Ġesu dan huwa d-diskors li qed jagħtih fl-aħħar ċena qabel ma jmur għall-Passjoni. U allura qed jipprepara l-appost li huma qrib tiegħu biex quddiem il-passjoni tiegħu ma jitħawdux. Bħal mankalin eżisti l-mulej jista' jħejjel qalb tagħna u jgħidilna tħallux qalbkom titħawwat quddiem il-mart, quddiem id-dbatija, quddiem il-persekuzzjoni, quddiem il-vjolenza, quddiem is-sofferenza, quddiem il-gideb, quddiem il-malafama. Tħallix qalbek titħawwat. Emmnu f'Alla mela emmnu fil-Missier qed jgħidilna. U emmnu fija wkoll. Hawnhekk il-fatt li Ġesu qed jgħidilna emmnu f'Alla u emmnu fija, Ġesu qed jgħidilna illi huwa verament hu Alla. Għaliex il-fidi biss f'Alla nistgħu npoġġuha. Meta l-mulej qed jotlobna biex inpoġġu l-fidi fih, ġifieri Ġesu huwa dan il-mod kif Ġesu qed juri anke minnu f'dan il-mument. Li huwa bħal Missier, li huwa taqs il-Missier. Imbagħad Ġesu jkompli jgħidilna, fid-dar ta' Missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom, sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmuru nħejjilkom post, nerġa' niġi biex noħodkom miegħi fejn inkun jien, tkunu intom ukoll. Hawnhekk eżisti għandna hekk din il-kelma ta' Ġesu tan sabiħa. Mela Ġesu qed jaraw illi sejjer, ser iħalli dan il-mument minn din l-art. Ma jridhomx jitħawdu ma il-mulej sejjer jagħmel.
Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet. Ċertament il-ġenna mhijiex xi dar xi villa li tesal niskolla tad-dinja u kulħadd għandu l-kamra tiegħu. Il-ġenna hija relazzjoni falla. Hija relazzjoni intima, profonda, sabiħa, falla tagħna. U allura Ġesu qed jgħidilna jien dan li se nagħmel sejjer inħejjilkom dir-relazzjoni ma' Alla il-Missier. Ġesu jgħidilna li ma kienx hekk kont ngħidilkom kemm hija sabiħa. Illi anke din il-kelma ta' Ġesu napplikawha f'kollox. Xi kultant issib nies hekk illi jiddubitaw Ġesu għallinniex il-verità, jiddubitaw Ġesu ħbinniex xi ħaġa. Kemm hi sabiħa dil-kelma li ma kienx hekk kont ngħidilkom. Hekk il-mulej u onest magħna. Ġesu ma jitħaqx bik hija wati. Ġesu jgħidilna l-verità. U f'dal mument se ikellimna dwar dil-verità li aħna msejħin biex għall-eternità ngħixu f'relazzjoni ma' Alla il-Missier fil-ħajja tagħna. Sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. Noqogħdu mhux spazju fiżiku, ġeografiku. Jiġifieri namru fil-Missier, nibqgħu fil-Missier dak li tfisser noqogħdu. Bħalma aħna Ġesu huwa fil-Missier u l-Missier Ġesu, aħna rridu nkunu f'Ġesu u f'Ġesu nkunu fil-Missier. Kemm sabiħa li inti tammar falla. Dak li tfisser. Okej, Ġesu qed jitkellem lingwaġġ li nifhmu aħna minn dar fejn toqgħod, imma d-dar huwa Alla nnifsu. Dar fejn toqgħod li tammar falla. Bħal ħuta fl-ilma kien jgħid San Ġorġ Breka, hekk aħna falla. U meta mmuru nħejjilkom il-post mela qed jirriferi għall passjoni tiegħu li Ġesu jgħaddim il-passjoni, il-mewt, il-qawmien imur għand il-Missier. Nerġa' niġi biex noħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Kemm sabiħa nerġa' niġi biex noħodkom miegħi. Hija kelma tant sabiħa, tanta faraġġ, tanta konsolazzjoni, aħna kuljum nistennew il-Ġesu jiġi biex joħodna miegħu. Hemm moment partikolari eżistijej ta' Ġesu jiġi li jiġi fl-Ewkaristija fil-ħajja tagħna. Għalfejn jiġi? Biex jieħdok miegħu biex fejn ikun hemm hu tkun hemm int u Ġesu fejn hu faqda mal-Missier. Aħna nitqarbnu waħda mill-frott ta' tqarbin illi Ġesu idaħħalna faqda ma' Alla il-Missier. Tistgħu timmaġinaw ftit ir-relazzjoni li Ġesu għandu mal-Missier, di relazzjoni perfetta ta' mħabba, jiena u int se nidħlu fiha. F'maqudin ma' Ġesu aħna ikonna sem ingawdu mill-imħabba perfetta ta' Ġesu lejn il-Missier. U maqudin ma' Ġesu aħna nilqgħu l-imħabba perfetta tal-Missier għal Ġesu. Din hija l-intimità ma' Alla fit-talb maħbubin tiegħi. Meta aħna il-ħajja tagħna fil-mulej, il-ħajja tagħna fl-Ispirtu Santu, jekk tibda tmiss lill-profondità li mhux tant it-talb li ngħidu ma li qalbna tkun f'Ġesu. U jekk aħna nkunu fih u se joħodna f'din l-intimità mal-Missier. Hija tant u tant sabiħa. U Ġesu jkompli jgħidilna u triq għall post fejn sejjer ta' fuqha, il-post fejn sejjer fejn hu il-Missier. U jgħidilna it-triq ta' fuqha. U forsi aħna nistgħu ngħidulu kif immedjatament sejlu Tumas, mulej aħna ma nafux fejn inti sejjer. Kif nistgħu nkunu nafu triq? Isu qed jgħidlu Tumas, laqqas fejn sejjer ma nafu aħseb wara kemm nafu triq. Innotaw li Ġesu meta qed jitkellmu fuq il-Missier, l-appost li ma jifhmuhx mill-ewwel. U biex nagħmlu kuraġġ eżistijej, Ġesu qed ikellimhom hawnhekk fl-aħħar ta' 3 snin li kien ilu magħhom. Meta semmu ħafna pritki, meta raw ħafna mirakli, meta raw ħafna esperjenzi ta' Ġesu, u sal-aħħar baqgħu wkoll xi ftit ma jifhmux. Kellu jkun l-Ispirtu Santu li jfhemhom kollox fil-verità. U Ġesu xi jwieġibhom, dan qed ngħidu biex nagħmlu anke kuraġġ aħna li aħna ma nifhmux mill-ewwel dak li Ġesu jrid jgħidilna, kuraġġ anke l-apostli ma fehmuhx imma l-Ispirtu Santu kif ħadem fihom jaħdem fina. U Ġesu xi jwieġbu l-Tumas, qallu jiena u triq
il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Ġesu sejjer għand il-missier u triq għall-missier hija hu stess. Aħna ma nistgħu ħadd minna f'kelma waħda qed jgħidilna Ġesu. U dina tot għal kull bniedem, mhux għall-insara, għal kull bniedem. Ħadd ma jista' jasal għand Alla il-missier jekk mhux permezz ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Ħadd ma jista' jasal għand Alla l-missier jekk mhux permezz ta' Ġesu. U din eżisti iridu nemnuha u nemnuha b'mod qawwi ħafna fil-ħajja tagħna. Ġesu huwa l-unika triq li tista' toħodna għal Alla il-missier fil-mixja tagħna il-bnedmin. L-unika triq. Qed ngħid dan għaliex iħud faċilment jaħsbu llum il-ġurnata illi Ġesu mhux l-unika triq imma Ġesu huwa waħda mit-toroq. Hemm differenza kbira. Ġesu mhuwiex waħda mit-toroq għal il-missier. Ġesu huwa l-unika triq għal il-missier u biss jista' joħodna għal il-missier. Allura neżistijaj din anka turina. Ġesu ma jridniex li aħna nifqu fuqu. Irina morru għandu, pero ma jridniex nifqu fuqu. Meta aħna morru għand Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u l-Knisja, Ġesu jieħodna għand il-missier. Ġesu jdewwaqna l-imħabba ta' dak illi ħalaqna. Ġesu jurina li aħna wlied. Ġesu jdaħħalna fir-relazzjoni mal-Alla missierna. Forsi xi drabi aħna eżistijin nifqu fuq Ġesu, ma nħallux il-Ġesu jieħodna għand il-missier biżżejjed. Iridu nitolbuha. Issa f'dan mument Ġesu jkompli jgħidilhom: kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missier. Min issa l-qudiem tarfuh anzi diġà rajtuh. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll lill-missier. Mela l-ewwel nibdew minn Ġesu narfu lilu. Ġesu eżisti għaliex huwa ħaġa waħda mal-Alla missierna. Ġesu jirrifletti fuq dil-art biex ngħidu hekk Ġesu fuq dil-art huwa l-ikona iġbiha vera tal-Alla l-missier. Fiex jirriflettih? F'xaru, f'għajnejh, f'wiċċu? Le. Ġesu jirrifletti l-missier fl-imħabba u l-ħniena infiniti tiegħu. Meta aħna naraw it-tjubija, l-imħabba, l-ġenerożità, il-kompassjoni ta' Ġesu huma kollha riflessjoni ta' kif inhu Alla il-missier fil-ħajja tagħna. Aħna eżistijaj ukoll jekk aħna nimxu l-qudiem fil-mixja spiritwali tagħna nistgħu ngħidu bħal Ġesu u jalla xi darba nkunu ngħiduha min ra lili ra lil Ġesu. Nistgħu ngħidu aħna din, imma Ġesu hekk jixtieq li nkunu. San Pawl din jgħidha meta hemm minnhom jgħid waħda mill-ittri tiegħu ixbħu lili bħalma jiena nixbaħ il-Kristu. Sentenza qawwija ħafna biex tgħidha li tasal tgħid ixbħu lili bħalma nixbaħ il-Kristu. Ġesu qal min ra lili ra wkoll il-missieri. U di aħna rridu naħduha bis-serjetà. Inti ħajtek qiegħda tirrifletti lil Ġesu. Min jara lilek verament jara lil Ġesu? Fik, fl-imħabba tiegħek, fil-lifestyle tiegħek. Tiġini f'moħħi jeżisti ġrajja li tirrakkonta Madre Teresa. Madre Teresa darba minnhom kien hemm wieħed fqir li qaltlu trid inkellmek dwar Ġesu. U dal-fqir qalilha jekk hu bħalek iva. Madre Teresa qaltlu mhux hu bħali, jiena bħalu. Kemm hija espressjoni u esperjenza sabiħa li tixbaħ dak illi qed jgħid Ġesu. Li kontu tarfu lil missier, kontu tarfu anka lili. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missier. Madre Teresa għalli tabdan il-mod sempliċi li dan raġel fqir. Dan raġel fqir għaliex rrid ikun jaf dwar Ġesu? Għalli għax jekk huwa bħalek, ġifieri jekk dan Ġesu jħobbni kif tħobbni int, iva rrid inkun nafu. Madre Teresa qaltlu, mhux Ġesu jħobbok kif inħobbok jien inħobbok kif iħobbok Ġesu.
Mhux li konna eżisti aħna nibdew neħtlu f'din il-profondità li l-ħajja tagħna nisranija verament iddur madwar Ġesu, verament nfittxu li aħna nirriflettu il-Ġesu biex imbagħad Ġesu fina jirrifletti l-Missier fid-dinja tal-lum. Filippu x'qallu? Mulej, urina l-Missieru jkun biżżejjed għalina. Kemm hija sabiħa, jindi l-espressjoni tolqotni tant. Urina l-Missieru jkun biżżejjed għalina. Jkun biżżejjed. L-ewwel ħaġa, għaliex urina l-Missier, għaliex toħroġ dil-karba? Għaliex meta raw il-Ġesu eżisti jitkellem dwar il-Missier, nimmaġina l-Ġesu wiċċu kien jitbiddel. Nimmaġina l-mod kif Ġesu kien jitkellem dwar il-Missier, kien iġenninhom, immaġinaw ġuvni li jisibt fajla, jġennen fuqha u jibda jitkellem dwarha. Il-bib tiegħu ħejdu isma' ħaj, laqqana magħha dik hemm ħaddum tgħid dwarha, irridu narawha issa. Ħaġġenna nkalilna kważi. Jew ħuda fuq xi ħaġa oħra, illum moda ħafna t-teknoloġija. Jiġifieri mobiles, laptops, tablets, etc. Immaġina inti xrajt mobile ġdid u qed titkellem mal-bib tiegħek u tant titkellem dwar il-mobile b'mod interessanti li qanqaltilhom il-kurżità, jgħidlek isma' importanti naraħda l-mobile jien nara nitħajjarx nixtru ħedina wkoll bħalu. Aħna dwar Ġesu nitkellmu b'dan il-mod. Kieku aħna n-nies isibu fina eżistijaj. Aħna l-Papa, l-Isfijiet, is-Saċerdoti, il-Patrijiet, is-Surijiet, intom bħutna lajċi. Kieku aħna nitkellmu dwar Ġesu b'mod ta' entużjażmu vera, b'mod affaxxinanti, in-nies irridu jkunu jafu minnu Ġesu. Ħafna drabi ma rridux ikunu jafu minnu Ġesu għax aħna d-disċipli ta' Ġesu, l-Ġesu nippreżentaħ boring. Ġesu il-Missier qatt ma preżentaħ boring. Ġesu meta kien jitkellem dwar il-Missier kienu jħossu l-Apostli li dan Ġesu għandu relazzjoni meraviljuża, relazzjoni intima li tiġbdek, li tsaħħrek mal-Missier. Kienu jafu li s-sigrit ta' Ġesu kien il-Missier fil-ħajja tiegħu. Għal-Missier Ġesu kien lest li jagħmel kollox. Allura daw ovvjament qalulu urina l-Missier u jkun biżżejjed għalina, ma rridu xejn iktar f'dan mument. Tant din esperjenza qawwija, overwhelming li timla kollox, jirridu iktar, jekk dan il-Missier huwa kollox għalik Ġesu. Urina l-Missier, ħalli jkun anke kollox għalina. Immaġinaw kieku aħna jekk nirriflettu l-Ġesu b'dan il-mod, kieku n-nies jiġu l-Knisja u jgħidulna uruna lil Ġesu, il-dan aħna rridu. Jekk dan Ġesu huwa kollox għalikom u intom kuntenti minħabba fek l-insara, aħna rridu lil Ġesu. Ma meta aħna maħniex hekk, ovvjament in-nies ma jgħidulniex urina l-Ġesu jkun kollox għalina. Meta aħna ma nitkellmux dwar Ġesu, meta Ġesu ma jbaqbaqx fina, ma Ġesu ma jiddix ġewwa fina, allura għalina nfusna n-nies isibu. U allura eżistijaj, hemmhekk ikonna taħwid fil-Knisja. Il-Knisja tiġġedded daqskemm Ġesu u fiċ-ċentru ta' kollox. U nneħħu ħafna affarijiet sekondari li daħlu fi żminijiet, fis-sekli fil-Knisja. U nerġgħu mmorru għall-essenzjal ju l-persuna ta' Ġesu bħalma Ġesu l-essenzjal għalih kien il-persuna tal-Missier. Allura qed jgħidulu Filippo qallu mulej urina l-Missier jkun biżżejjed għalina. Ġesu jwieġbu. Ili daqshekk magħkom Filippo għalhekk ma raftnix min ra li l-Missier kif tgħidli urina l-Missier? Ma temminx li jiena fil-Missier u l-Missier fija. Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi. Iżda l-Missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni! Jiena fil-Missier u l-Missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll qatt jagħmel l-opri li qed nagħmel jien u aktar minnhom qatt jagħmel għax jinsejjer għand il-Missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha biex il-Missier ikun glorifikat permezz ta' Ibnu. Iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha. Araw Ġesu f'daqqa waħda eżistijaj u d-dim din it-talba urina l-Missier, jisplodi fil-qalb tiegħu. Ilu Filippu, ili ngħidilkom tant għadek ma raftnix. Li jekk verament tarfu minnu jien, tarfu l-Missier, Ġesu qed ikompli jenfasizza l-qabel li hu biss huwa triqant il-Missier. Ġesu jurina l-Missier billi aħna niskopru l-Missier f'Ġesu. It-triqant il-Missier huwa Ġesu, iktar ma nsiru nafu minnu Ġesu, iktar
insiru nafu minnu Alla l-missier. Din it-tweġiba ta' Ġesu eżisti tkun is-suġġett tagħna anke għal katekeżi oħra ħankomplu nibnu fuq din is-silta biex aħna napprezzaw u nifhmu xi ftit u neħtlu f'relazzjoni iktar profonda ma' Alla missierna fil-mixja tagħna.